Insellmilkom, nilqakom għal programm ieħor 606. Għal min għadu qatt ma segwina dan huwa programm dwar il-kandidati li se jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Illum magħna għandna lil Christian Zammit. Christian għandu 26 sena u joqgħod ix-Xara Għawdex. Din hija l-ewwel darba li qed jikkontesta elezzjoni fuq bażi nazzjonali f'isem il-Partit Laburista. fil-politika kien jismana ngergru hekk dejjem l-artis minħabba l-kulur. Christian Zammit, notar, għandu 26 sena. Imwieled fil-11 Ottubru tas-sena 1982. Bin Alfred minn Birkirkara u Nazzarena mix-Xara Għawdex. Il-kbir fost tliet aħwa, żewġ subien u tifla. Kolli ngħidlek iddeskrivili lil Christian Zammit f'żewġ minuti. Xi tkun it-tweġiba tiegħek? Naħseb jiena għalkemm ħriġt tal-politika u inni diversi snin savorit fil-politika, naħseb li l-ewwel nett huwa bniedem timidu. Imma ser tikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Ekku. Trid tkun kuraġġuż mhux ħażin li ta' 26 sena ntażel li tikkontesta elezzjoni mhux fuq bażi distrettwali imma fuq bażi nazzjonali. Nifhem ħanejdu hekk biż-żmien imbagħad ħafna tibqa' timidu ta' ġifieri, però ħafna mill-timidezza tiegħek ittajjara peress li tkun drajt imbagħad fix-xena. Kif qedlek jiena diġà fil-partit kont involut anke fis-Segretarjat Internazzjonali ta' Ġew Mifsud. Tiltaqa' ma' nies minn kulturi differenti, tibda tiftaħ moħħok, tibda tiftaħ il-perspettiva tiegħek. L-università xin tagħmel qabża, kull student xi jagħmel bażikament xi jagħmel dik il-qabża jaqsam il-fliegu u tibda tgħix għal rasek Malta, tkun indipendenti, tibda tagħmel il-budget tiegħek. Ġifieri affarijiet żgħar li mbagħad bin-naqra inti tibda. Ma finalment x'ħajrek li tikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew? Il-Parlament Ewropew jiena x-xena internazzjonali dejjem kienet toġobni. Se jiena fl-opinjoni tiegħi bħala żagħżugħ ovvjament bl-entużjażmu ġovanili tiegħi ħassejt li stajt nagħti kontribut aktar u aktar bħala Għawċi peress li ma kien hemm qatt kandidat għall-Parlament Ewropew minna Laburista li kien propjament Għawċi. Jiena ħassejt li stajt nagħti kontribut, stajt nimla din il-vakanza, stajt inwassal il-leħen taż-żgħażagħ u tal-Għawċin f'din ix-xena wkoll, xena li kif qed ngħidlek dejjem interessatni. Meta kien il-mument deċiżiv u ma' min ikkonsultajt qabel ħadd il-mument deċiżiv? Ifhem jiena kif qed ngħidlek tal-Parlament Ewropew kien intelaw niżel diversi xhur ġifieri. Id-deċiżjoni finali bej wieħed ieħor ħadd qisu naħseb jiena għad-direttura sena u nofsilu ġifieri. Tikkontesta dawn l-elezzjoni? Iva, ġifieri ma kienx deċiżjoni li ħadd f'Diċembru. Pubblikament kienet f'Diċembru li għadda. Ma konti lek taħseb dwar minn? Kien fil-fatt ġifieri naħseb ftit snin wara l-elezzjoni tal-2004 qed darb'oħra ma tkunx li ma jkunx hemm wieħed Għawċi. Ma kontx għad indeċidejt li nkun jien, ġifieri mbagħad eventwalment qed iva qed imessi nipprova. Ninsabu hawnhekk ix-xara proprju quddiem id-dar ta' Christian Zammit. Ser nidħlu ġewwa nitkellmu mal-ġenituri tiegħu. Din hija ommu Nazzarena. Tiddeskrivi tfulitu. Dejjem nafu jistudja u futbol. U dan huwa missieru, Alfred Zammit. Partitarju kbir ta' Birkirkara. Anke jekk jgħix ix-Xara, kull darba li jilagħbu Birkirkara ma jfallix logħba waħda. Meta kien żgħir, Christian kien imur miegħu wkoll. Jaqtax qalbu determinata ħaġa li jkun ħajamel Alla jbierek. Ma' 606 ommu taqsam magħna esperjenza partikolari li lila u l-Missier Christian kienet inkwetathom bil-kbir. Ftit snin ilu kien spiċċa l-isptar bdejni qawwi għax kien mar jogging u jaħsbu li kien ikun hemm xi ġrieden mejtin fit-triq għax kien imur f'wiet u kien ikun hemm ħafna ġrieden mejtin ma kienx joħorġu bil-lejl tgħaddi xi karozza u taffiġhom. U spiċċa
l-isptar bdejna qawwi u wara sirna nafu li kienet kitma ta' barot. Minnaħa l-oħra, Christian lil tad-dar kien jinkwetom għajra l-xi esperjenza l-emmu lawn, il-familja tiddeskrivi lil Christian bħala bniedem kwiet għal-kem fuq tiegħu. Tal-isptar niftakar jien darba waqa' minn fuq tala fuq kaxxa ta' trak taħija li ħafirlu u mar jinżel u niżel ħakmetzi u ġalbiba u spiċċa stabat moħħu mal-art għat għandu ferretta u fix-xartajni ħadu ma tal-axxar. Darba minnhom kien sejjer il-mużew u nkisillu l-steering tar-rota u baqa' diħarġa garaġ. Nitkellmu ma' uħud mill-ġirien tiegħu. Dan huwa Chris, magħruf bħala Chris ta' ċenċ. Jiftakru bħala tifel fuq tiegħu. Christian nafu bħala ġirien tiegħi. Dejjem jiġri bil-rota, jisuq bil-rota, jilab bil-ballun u ġazbik dejjem jilabbu għaw fit-triq. Jawguralu hekk. Nixtieq li jkonkludi l-karriera fil-politika u jimxi l-qoddim, speċjalment din tal-Ewropa. Nitkellmu wkoll mal-kuġini. Christian niftakru jien għadu jitwilet l-ewwel kuġin li kelli għax l-oħran kollha jgħixu l-Awstralja u l-Amerika. Niftakarni nistennih ġej u wasal. Kon dejjem hawn għax l-ewwel baby bħal speċi kbirt miegħu u kiber miegħi. Għamilt żmien kont babysitter miegħu u maħutu kellu żewġ ħutu. Kien ibqareb. Clint Bajada, preżentatur popolari ħafna fuq l-istazzjonijiet One, huwa l-kuġin ta' Christian. Niftakar darba meta konna żgħar peress li aħna tampar xulxin l-istess età. Christian kien jilab ma' Għawdex. Insejt li ma' tim kien jekk ma kienx Għawdex fil-verità u jiena dak iż-żmien kont nilab ma' Santa Luċija. Niftakar każ li darba kellna logħba taħraq ħafna li xit-tim ta' Għawdex kien vera tajjeb dak iż-żmien u kienet diffiċli għalina biex aħna nerbħu din il-logħba u waħda importanti mis-section li kellna. Niftakar darba jien kont attacker u kien l-aħħar raġel qed jiddeventi u nsertajna li hu kien il-bniedem li kienet jimmarka lili bħala plejer, ġifieri labna logħba sieħa prattikament ħdej xulxin u jiena rrid nattakka u jrid jiddefendi. X'jiftakar dwar Christian? Huwa bniedem kalm u naħseb jiena xi kultant jaħseb aktar minn darbtej qabel ma jitkellma. Iżda jiena bqajt impressjonat li meta Christian dan l-aħħar tefa' l-kandidatura tiegħu għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, meta rajtu jagħmel il-punti u anke jiddibatti ma' nies oħra, bqajt impressjonat bil-mod kif hu jġib ruħu. Dan huwa s-sindku tal-Kunsill Lokali tax-Xahar Għawdex, Joe Cordina. L-innu ta' Christian Zammit, illi nafu għal numru ta' snin minħabba li huwa mir-raħal tagħna. Ħdimna ma' xulxin ħafna fil-Kumitat tal-Labor tax-Xara, fiż-żgħażagħ. Christian ilu ħafna jaħdem fil-Partit Laburista, ovvjament illi nafu numru ta' snin bħala kollega u ġifieri naħdmu tajjeb ħafna fil-partit. Attenda l-iskola primarja tax-Xahar Għawdex. Kompla bl-istudju tiegħu fis-seminarju u aktar tard fiċ-ċentru tal-istudji avvanzati f'Viktoria Għawdex. Għal qalbu kellu l-lingwi. Kien għalhekk li fis-sena 2000 huwa beda l-kors tal-liġi fl-Università ta' Malta u gradwa 6 snin wara. Jispjega li għalih għax hu Għawċi l-esperjenza fl-Università maturatu. Għal-wieħed Għawċi esperjenza żgur timmaturah l-Università, peress li kif qed ngħidu inti tgħaddi minn esperjenza li tittaħseb għal rasek. Tkun indipendenti, ġifieri, u fl-aħħar mill-aħħar tibda tibni ċerta relazzjonijiet illi li kieku tkun għadek tgħix m'ommok diffiċli li tibnihom peress li ovvjament meta inti qed taħseb għal rasek kontinwament, jiġri minn filgħodu sa flaġija tittaħseb għal rasek, bla dubju hija esperjenza li minnha titgħallem ħafna. Dan iż-żmien għatta ħafna ħin man-nannu tiegħu minn Birkirkara. Christian tajb li ngħidu għamel ħafna żmien jgħix Birkirkara meta kienet jistudja l-Università u jfad xi ftit ta' żmien ilu kont qed nitkellem man-nannu qedlu Christian ħajoħroġ kien jaf jiġu bdejna ndiskutu fuq għalli ħaqqu għax l-istudju li kien jagħmel is-sjatwa li kien jagħmel ma jiċċaqlaqx sibtu ħadd wara l-Università kull ħin kollu jistudja wara kollox biex tagħmel xi ħaġa titbagħti għaliha. U naħseb jiena Christian bagħta sabiex illum il-ġurnata wara kollox jagħt nutar u anke jagħmel suċċess fix-xena politika. Qatt ma buttajtu speċi, kien dejjem hekk willing li kien Alla jberek jiġi tajjeb u kien għal-qalbu. Fit-triqtu lejn ix-xogħol 606 jitkellem ma' Christian Zammit. Illum notar pubbliku u jmexxi uffiċċju li waqqaf huwa stess.
nistaqsuh biex tikkonsisti l-ġurnata tax-xogħol tiegħu.